L-Aġenzija tar-Reġistru tal-Artijiet tinsab fi proċess ta' aġġornament tal-istrateġija tagħha b'mod li qed tħares lejn l-aspetti kollha ta' reġistrazzjoni tal-artijiet bilan li jkunu indirizzati realtajiet tal-lum. L-istrateġija tinkludi mhux biss it-tiġdid leġislattiv li huwa meħtieġ imma wkoll aktar diġitalizzazzjoni f'dan il-qasam. Dan intqal mill-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi waqt li kien qed jitkellem fit-tieni workshop tan-Netwerk Ewropew ta' Reġistri tal-Artijiet li ġie organizzat f'Malta. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li llum jarfu li mal-medda taż-żmien inbidel il-mod kif il-proprjetajiet jinbijaw u jkunu żviluppati u sar komuni ħafna li f'binja waħda jkollok faċilitajiet ta' użu differenti u kunċetti varji ta' kif tintuża l-arja tal-binja. U għatenna li l-introduzzjoni ta' teknoloġija digitali fir-reġistru tal-artijiet hija essenzjali u għalhekk l-Aġenzija se tkun qed tinvesti f'sistemi digitali biex ikun żgurat li l-proċess fir-reġistru tal-artijiet isiru aktar effiċjenti u trasparenti. Dan huwa reġistru importanti li fih jiġu reġistrati titli ta' proprjetà illi bħalissa għaddejn diskussjonijiet kif jista' jissaħħaħ il-ħidma tiegħu u kif jista' jkun parti aktar integrali fil-proċess ta' trasferiment u reġistrazzjoni ta' proprjetà. Il-workshop ġie indirizzat ukoll fost l-oħrajn mill-Uffiċjal Eżekuttiv Ewlieni tal-Aġenzija, il-Perit Michel Piccinino, li tkellmet dwar kif l-Aġenzija qed taħdem biex tkompli tejjeb l-operat tagħha u tkun ta' servizz aqwa u aħjar lil dawk kollha li jkollhom bżonn is-servizzi tal-Aġenzija. Dan huwa importanti ħafna lina li n-nies f'dan il-workshop aħna nkunu qegħdin naqsmu esperjenzi u tarif li bħala aġenziji nkunu qegħdin nesperjenzaw fix-xogħol tagħna ta' kuljum. Però fl-istess ħin hija opportunità fejn inkunu qegħdin naraw aġenziji oħrajn kif qegħdin jiżviluppaw u elementi oħrajn li aħna nkunu nistgħu nadottaw fix-xogħol tagħna biex inwettqu s-servizz tagħna aħjar.